Ma jaqtaw xejn il-laqat tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borġ Mazzaza kif il-ġimgħa filgħodu żar il-kampus tal-Emkas fil-Gżira ta' Għawdex fil-lokalità ta' Insilem fejn numru kbir ta' studenti laqgħuh bih ġarhom waqt l-attivitajiet ta' Freshers Week. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem mal-istudenti kif ukoll mal-letturi fejn kollox dawn jammontaw għal 200 student li jirċievu t-tagħlim u l-edukazzjoni fuq dan il-kampus. Alex Borġ tkellem dwar il-ħtieġa ta' aktar investiment fl-edukazzjoni ta' pajjiżna, iżda wkoll fil-kampus tal-Emkas innifsu ta' Għawdex bilan illi l-istudenti Għawċin ikunu jistgħu jattendu propju f'dan il-kumpless u mhux ikollhom jivvjaġġaw Malta. Irid inkompli nħeġġeġ iktar investiment fuq l-Emkas ta' Għawdex, irid inkompli nħeġġeġ iktar korsijiet li jiġu provduti ġew Għawdex għax tinduna n-nuqqas ta' studenti fl-Emkas ta' Għawdex, għax ħafna minnhom qed ikollhom imorru Malta minħabba li ċertu korsijiet ma jiġux provduti hawnhekk. U għalhekk aħna bħala partit ser inkomplu nħeġġu nimbuttaw illi ħafna mill-korsijiet li jiġu provduti fl-Emkas Malta jiġu provduti wkoll ġew Għawdex sabiex l-Għawċin ikollhom l-istess opportunità ta' edukazzjoni ġewwa l-Emkas ġewwa Gżira Għawċija sabiex verament nuru illi l-Għawċin huma priorità għall-gvern preżenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borġ stqarr li huwa ta' pjaċir għalih li jiltaqa' mal-istudenti u awguralhom flimkien mal-letturi tagħhom sena akademika oħra ta' ħidma, kisbiet u entużjażmu. Nawguraw lill-istudenti sena skolastika mill-aħjar u nweduhom l-appoġġ u s-sosten kollu tagħna sabiex verament l-edukazzjoni tkun priorità tal-Partit Nazzjonalista. U kompla jisħaq li l-esperjenzi li jiffurmaw fix-xhur snin li ġejjin ċertament li se jkunu l-pedamenti tal-lodda li se jieħdu magħhom fil-post tax-xogħol futur tagħhom fejn hemm igawdu l-frott tas-sagrifiċċji li jkunu għamlu tul dan il-perjodu. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borġ kien akkumpanjat mix-Shadow Ministers Justin Schembri u Bernice Bonello.